Il-fetħa ta' Saqqajja mistennija tinbidel minn spazju kollu tarmak u karozzi għal wieħed li jakkomoda aktar lin-nies u l-ħin tar-rilassament tal-familji. Vjan kulħadd fis-Saqqajja se jfisser investiment ta' 1.2 miljun euro minkejja li xorta se jibqa' spazju għal karozzi u għal parkeġġ se jiżdied sew l-ispazju lejn il-familji fejn jistgħu jimxu u jgawdu wkoll il-veduta. Waħda mill-isbaħ pjazzett li għandna f'pajjiżna propju hawnhekk fir-Rabat, is-Saqqajja hija pjazza li ser tkun riġenerata, se nkabru il-żoni pedonali, żoni għan-nies b'60% hawnhekk, it-traffiku ser jibqa' għaddej xorta waħda, imma l-prijorità ser tkun lin-nies li jistgħu jimxu mir-Rabat għall-Imdina u lura jew inkella jużaw mezzi alternattivi. Fost ambjent isbaħ se nżidu aktar it-taħwil tas-siġar waqt li nżommu dak kollu illi għandna bħalissa. Ma' TVM News il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Ellul spjega kemm se tkun qed tikber il-bankina bis-siġar u titjib infrastrutturali maż-żona minn fejn persuna tista' tgawdi l-veduti sbieħ mis-Saqqajja. Is-Sindku Rabti Sandro Kraus tkellem dwar l-importanza ta' din iż-żona partikolari. Ħanatu valur ieħor lill-residenti Rabtini, ma mhux biss ir-residenti, l-ammont kbir ta' turisti li jiġu jżuru pajjiżna, l-ammont kbir ta' turisti li jiġu jżuru r-Rabat. U prattikament iva anke l-Kunsill diġà investa fin-niċċa ta' warajna hawnhekk x'kienet ħataqa u dak kien l-ewwel pass biex nirriġeneraw din il-pjazza sabiħa. Is-Sur Ellul fakkar li dan il-proġett huwa wieħed minn bosta li qed isiru bħalissa bl-istess kunċett ta' vjal għal kulħadd. Bħal dan il-proġetti ta' vjal kulħadd għandna proġetti oħrajn, tlesta diġà l-proġett bejn Ħażabbar u Żejtun għaddej bħalissa qed fi stadju avvanzat ħafna l-proġett bejn Ħalluqa u l-Gudja u għandna numru ta' proġetti għaddejjin bħalissa bħal dak ġewwa l-Florjana u oħrajn ukoll ġewwa s-Siġġiewi u ġewwa Ħattart. Numru ta' proġetti oħrajn qegħdin fil-pipeline sabiex nassiguraw li nagħtu toroq ġodda, toroq aktar moderni, toroq illi jagħtu alternattiva reali. Il-ħidma fuq il-proġett fis-Saqqajja se jibda il-ġimgħa d-dieħla.